F'sena żdiedu b'7,245 il-persuni jaħdmu full-time, jikkonferma dan tarif tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li nnota kif minn Novembru tal-2014 sa Novembru 2015 kien hemm 4.2% aktar persuni fid-dinja tax-xogħol. Impressjonanti kif kważi żieda kollha kienet fis-settur privat, bl-istatistika tgħid li dawk li jaħdmu full-time fil-privat telgħu b'7,214 u dawk fis-settur pubbliku b'35 biss. Dan kollu jfisser li n-numru ta' nies jaħdmu full-time tela għal 173,621. Dan ifisser li matul l-ewwel 33 xahar ta' din l-amministrazzjoni kien hemm żieda ta' 18,209 impjiegi full-time. Dan meta matul 5 snin tal-amministrazzjoni preċedenti it-tkabbir kien ta' 11,250 impjieg full-time. Fl-ewwel 33 xahar ta' din l-amministrazzjoni kuljum żdiedu 18 l-impjieg full-time. Din hija 3 darbiet ir-rata ta' ħolqien ta' xogħol osservata matul l-amministrazzjoni preċedenti. Taħt din l-amministrazzjoni kienu s-servizzi privati li wrew l-akbar tkabbir. Mill-bidu tal-amministrazzjoni kien hemm żieda ta' 15,195 persuna full-time mas-settur privat, li jfisser li 8 minn kull 10 impjieg ġdid ġew ikkreati fis-settur privat. Dan għalhekk imur għal kollox kontra l-istqarrijiet tal-oppożizzjoni li titjib fil-qasam tal-impjiegi ġej mis-settur pubbliku. L-impjiegi fis-settur pubbliku illum huma 25.7% tal-impjiegi kollha full-time, meta fit-tmiem l-amministrazzjoni preċedenti dawn kienu 26.7%. Fis-stqarrija l-Gvern qal li dawn ir-riżultati jikkonfermaw l-importanza tal-ħidma tal-Gvern fil-qasam tax-xogħol. Il-politika tal-Gvern qed twassal għal tkabbir ekonomiku li jissarraf bidla pożittiva fil-ħajja ta' eluf ta' persuni f'pajjiżna.